Qed isir appell imqanqal biex kull min għandu xi informazzjoni dwar min seta' wettaq dan l-att ta' moħqrija fuq il-kelba li nstabet midfuna ħajja qrib Qar Ħasan jaffiċinaw lid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Star huwa l-isem li jingħata lill-kelba li għandha bejn 4 u 5 snin għadha qed tissilet għal ħajjitha. Il-kelba ġiet salvata minn Colin u John, żewġ uffiċjali tad-Dipartiment għall-Ħarsien tal-Annimali. Oriġinarjament dawn marru fuq rapport ta' moħqrija ta' 3 klieb, iżda malli waslu fuq il-post semgħu bħal krip u malli ollew pjanċa li fuqha kellha zokk ta' siġra sabu xena li tkexkex. Kelba midfuna fil-ħamrija bimneħra biżbarra, bit-tejp maħalqa sabiex ma tieħux in-nifs u jdejja u saqajja marbuta f'daqqa. Frasa ferita kbira ikkawżata minn tir sparat mill-viċin. Star qiegħda tiġi kurata fiċ-ċentru San Franġisk f'Taqali. Kondizzjoni tal-kelba da kritika, dana għalat sparatura point blank ġo rasa bil-Malti fil-kod stonqa. Minu prova joqtola tal-kolb mar nexxilux. B'kollox minn rasa tneħħew mal-50 ċomba. Il-ftit ħin li għamilna fiċ-ċentru San Franġisk, Star irnexxilha tixrob ftit ilma, għalkemm il-kundizzjoni tagħha hija waħda kritika. Dwar dan il-każ sar rapport fl-Asta tal-Pulizija ta' Birżebbuġa. Kull min għandu xi informazzjoni dwar dan il-każ huwa mitlu iċempel fuq numru 25904132 jew fuq 25904113.